Fil-ġimgħa tal-elezzjoni ġenerali, il-General Workers Union u l-Kamra tal-Kummerċ li bejniethom jirrappreżentaw numru kbir ta' ħaddiema u min ħaddem fis-settur privat, ippreżentaw żewġ proposti li rigwardjaw pensjonanti li jirtiraw kmieni u żgħażagħ li l-qudiem eventwalment ikunu pensjonanti. L-ewwel proposta tħeġġeġ il-parteċipazzjoni ta' pensjonanti li jirtiraw kmieni fis-suq tax-xogħol li jkollhom esperjenza li tiswa mitqlu deb. ċaħat li jażel li jirtira ta' 61 għax ikollu 40 sena bolla llum. Ma jkunx jista' ikun attiv fis-suq tax-xogħol qabel jagħlaq il-65. U naħsbu li dis-sistema qiegħda tiskoraġihom ħafna milli fil-fatt jibqgħu attivi għax inti jekk tkun għamilt 4 snin barra mis-suq tax-xogħol huwa diffiċli li wara li talaq il-65 terġa' tkun attiv imqara ftit sigħat fil-ġimgħa. It-tieni proposta hija mirata lejn iż-żgħażagħ biex ikunu mħejja aħjar għall-futur tagħhom, b'sistema li diġà titħaddem f'pajjiżi oħra u turi li ż-żgħażagħ jinvestu fil-futur kmieni biex meta jirtiraw ikollhom pensjoni adegwata u allura jonqos ir-riskju ta' faqar fil-faxxa tal-pensjonanti. Kollok skema fejn, partikolarment għal min għadu żgħir, ikun hemm il-possibilità li jiġi enrolled għal pensjoni supplementari li jkollu il-possibilità li he opts out of it, jiġifieri ma jkollux obbligu li bil-fors irid jagħmilha, però ikun hemm auto enrollment u inti you opt out. Intant is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġija, elenka l-qabża fil-kwalità tal-ħajja tal-pensjonanti li saret fl-aħħar snin u laqab sodisfazzjoni l-pjanijiet tal-Partit Laburista għal-ġejjieni biex il-pensjoni terġa' tiżdied bi 15 euro fil-ġimgħa. Kull ħaġa li ssir biex aħna intaffu it-tbatija u nżidu l-kwalità tal-ħajja tal-pensjonanti aħna favur tagħha assolutament. Fil-fatt aħna naqblu u hawnhekk l-anijiet kemm tal-Workers Union kif ukoll tal-Partit Laburista qegħdin insink fuq dawn l-affarijiet li nżidu mhux biss il-mobilità soċjali u l-kwalità tal-ħajja imma wkoll nistennew li nagħmlu l-isforzi kollha tagħna ta' kull min jaħdem biex il-pensjonanti kollu kwalità tal-ħajja aħjar jekk jista' jkun daqskemm kienet jaħdem.